illum se nqumu mal-taqsima tal-iskwadra tal-mobile tal-Pulizija. Il-ħin eżatt huma il-5 ta' filgħodu. Il-5 ta' filgħodu illi minn issa sa kemm jisbaħ nkun qegħdin induru mal-Pulizija mal-membri ta' din l-iskwadra u se naraw u nitkellmu magħhom dwar ix-xogħol illi jagħmlu f'din l-għodwa ta' filgħodu. 899 660 1166 1503 282. Bonġu għalikom, nibdew il-ġurnata tax-xogħol illum. Istruzzjonijiet dawk li kellna essaċ li kellna l-bieraħ fuq dawk il-vetturi li kellna. Kolkom bżonn xi ħaġa jew taqbdu lili jew is-surġent ieħor. Nistgħu noħorġu. L-iskwadri jitqasmu u l-units kollha joħorġu mill-Florjana skont l-istruzzjonijiet ta' fejn għandhom jagħmlu rondi. Ma' Surġent Nicholas Farrugia u l-Kuntistabli Paul Camilleri nerħulu għal ronda fl-akwati ta' Libsita u Birkirkara. Għandna shift fuq bażi ta' 3 ijiem, night, ġifieri kull ronda ta' billej, ronda ta' wara nofsinhar u ronda ta' filgħodu, tkun maqsuma bażikament fuq 8 karozzi imdawrin madwar Malta. Ix-xogħol tagħna jikkonsisti mill-inqas ħaġa minn alarm ġa residenza sa alarms ta' banek, alarms ta' ħwienet, traffic accidents, affarijiet kbar, u mbagħad meta tmur titkellem meta ngħidu eżempju bħal hold-ups, snatch and grabs, kwalunkwe ħaġa, ġifieri ma tistax tgħid illum minn xi jkollok. Meta mmorru fuq inċident ta' traffiku aħna naraw l-ewwel importanza hija l-persuna involuta. Kemm traffic accident vettura, motur u x'inhu jew construction, affarijiet kollha xi għandhom x'jaqsmu inċidenti. Nitlu għal ronda f'Taqali. Niċċekkja waħda fejn l-istadium ukoll. Lura dawra l-parking area, ejju. Ma li nitlu f'wieħed bil-parkeġġi, trakk suspettuż li ilu pparkjat diversi jiem fl-istess post. Foxtrot 627. Permezz tar-radju, il-Pulizija jiċċekkjaw mal-control room jekk hemm xi ħaġa suspettuża dwar dan it-trakk. Kollox sew fuq. Minn Taqali nerħulu lejn Baħar iċ-Ċaq, fost ix-xogħol tal-iskwadri tal-mobile, ronda wkoll fi playing fields. Mela Surġent, ninsabu Baħar iċ-Ċaq fil-ġnien. Meta tiġu f'postijiet bħal dawn lejn xiex tkunu qegħdin tfittxu? Mela, hawnhekk niġu l-biċċa kbira ninżlu niċċekkjaw daw il-ġonni pubbliċi li jew playing fields u hekk minħabba vandaliżmu jew storbju fuq xi complaints tan-nies jew xi abbuż ieħor relatat ma' forsi droga jew hekk. Aħna nifhom niċċekkjaw ħabba biex naraw hekk hawn xi ħaġa minn dawn l-affarijiet. Bej jirriżulta kollox sewwa. Biċċa kbira niġu dejjem fuq il-complaints tat-terzi persuni, niġu niċċekkjaw u nkomplu minn hawnhekk bil-patrol tagħna. Nitlu l-White Rocks u hemmhekk trakk ieħor iqajjem suspett.
Zero Mike 7-0, messaġġ tiegħek għattu fil-telefon, grazzi. Paul, tieħu hemmhekk inti? Ġejna hawnhekk fuq rapport li daħal il-control room tagħna li kien jirrigwarda li kien hawn xi nies suspettużi qed inġa dal-post. Ġejna f'dal building fejn indikawna n-nies li fil-main entrance li qabel kien il-White Rocks kien hemm xi nies suspettużi u ma jafux kienu qed jagħmlu hekk. Ġejna hawnhekk iċċekkjana l-premises u ma sibna xejn. Ir-riżulta kollox fil-negattiv ħankomplu bir-ronda tagħna. Lura lejn il-kwartieri tal-iskwadra tal-mobile il-Forjana il-Pulizija jinnotaw karozza suspettuża tinstab fl-akkwati tal-bombi. Konna tinduru l-akkwati tal-bombi, innotajna dik il-vettura, dik il-Hyundai Accent li deret suspettuża. Jisegwa sakemm iwafquha. Is-sewwieq tal-karozza ordnat jinżemm il-karozza u ssir tfittxija ġo fiha. Saret fiċċija fil-vettura riżultat fil-negattiv, kellu xi affarijiet li ħajprovdi karti għalihom u bażikament il-fiċċija li saret fil-vettura ma kien hemm xejn sospettuż u għalhekk l-individwu ħallejnih jista' jkompli fuq ir-rotta tiegħu. Huma affarijiet regolari, huma affarijiet li jiġru 3 darbiet 4 darbiet fil-ġurnata, bħalma jsiru observations fil-lokalitajiet. Madwar Malta. Nista' ngħidlek ukoll li l-vetturi tal-mobile bażikament fuq kull waħda tagħmel li jisu bejn wieħed u ieħor ronda ta' 1000 u 1800 km fix-xahar kull vettura. Għax huma jaħdmu fuq sistema ta' 8 sigħat duty u 8 sigħat mistrieħ il-vetturi, tipparaguna li tgħid għal-Malta kemm żgħira kważi f'4 snin. Nista' ngħidlek bażna kważi 1,000,000 kilometru madwar Malta ta' ronda għas-servizz taċ-ċittadin Malti. Hawnhekk inħallu l-iskwadra tal-mobile għall-ħidma tagħha għall-kumplament tal-ġurnata.